Fl-ewwel 3 xhur tas-sena, l-ammont ta' turisti li żaru pajjiżna żdied b'2.3% meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2018, filwaqt li l-iljieli li qattaw żdiedu b'4.2%. In-nefqa żdiedet ukoll b'3%. F'konferenza li matula tħabbru r-riżultati ta' stħarriġ dwar kif marru l-lukandi u r-ristoranti fl-ewwel kwart tas-sena, ħareġ li filwaqt li n-numru tal-jieli li qattaw it-turisti f'lukandi baqa' l-istess, it-tul tal-btala tagħhom naqset b'5.5%. Intqal kif dan hu dovut għal fatt li iżjed turisti qed jirrikorru għal akkomodazzjoni mhux liċenzjata. Fil-fatt il-President tal-MHRA, Tony Zara, spjega kif dawk li operaw post mhux liċenzjat ikollhom sa 40% inqas spejjeż meta mqabbel ma' sit ta' akkomodazzjoni liċenzjat. F'dan ir-rigward, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi ħabbar li ntlaħaq ftehim mas-sit notevoli tal-prenotazzjonijiet tal-akkomodazzjoni Booking.com sabiex minn dan ix-xahar dan is-sit jibda jistipola li min joffri akkomodazzjoni f'pajjiżna jipprovdi n-numru ta' reġistrazzjoni mogħti mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Dan biex tiġi miġġielda l-isfida tal-akkomodazzjoni mhux irreġistrata. Saħaq li qed jiġu nnegozjati ftehimiet simili bħal dan ma' siti oħrajn bħal TripAdvisor. Waqt il-konferenza ġie diskuss kif diversi pajjiżi bħat-Turkija, l-Eġittu u t-Tunezija issa jistgħu joffru iżjed spazji ta' akkomodazzjoni milli kienu jistgħu sa ftit ilu peress li kkalmat it-tensjoni politika f'dawn il-pajjiżi. Is-Sur Zara spjega li hu importanti li l-Gvern jieħu nota ta' din is-sitwazzjoni ħalli tiġi evitata sitwazzjoni ta' kmamar żejda fejn ikun hemm iżjed spazji ta' akkomodazzjoni milli hemm domanda, għax din twassal biex tonqos l-okkupanza u l-prezzijiet. Jekk tagħmel ħafna iktar supply, ħafna iktar sodod fuq is-suq milli hemm domanda, ir-reazzjoni se tkun illi se jkun hemm min jibda jaqta' l-prezzijiet u meta tibda taqta' l-prezzijiet ma tibqax sostenibbli. Is-Sur Zara innota wkoll ix-xogħol li qed jagħmel il-Gvern fl-infrastruttura u t-toroq filwaqt li ħeġġeġ għall-infurzar aħjar f'dawn ix-xogħlijiet. Faħħar ukoll ir-relazzjoni tal-MHRA mal-Ministeru għat-Turiżmu u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.